Proposta mill-Gvern waslet f'bidla fil-liġi li titratta l-avukati ta' tfal fil-qorti. Bidla li permess tagħha issa verament dawk f'din il-kariga jisiru rappreżentanti legali ta' tfal. Sa issa l-avukat ta' tfal kien biss espert maħtur mill-qorti tal-familja sabiex jipprepara rapport wara li jkun sema l-verżjoni ta' tfal b'mod konfidenzjali. Rapport li permess tiegħu l-qorti tiddeċiedi jekk waqt il-proċeduri ta' separazzjoni ġenitur għandu xinata kustodja ta' tfal. Ma dan l-istazzjon l-avukat Andy Ellul spjega din il-bidla fl-irwol tal-avukat ta' tfal. Il-minorenni issa b'mod attiv ħajkollhom rappreżentanza legali, ġifieri l-irwol tal-avukat ta' tfal issa nbidel minn dak passiv fejn qabel l-avukat ta' tfal kien jisma' lil minuri u mbagħad jirrapporta lil qorti, issa bil-liġi l-ġdida irid jagħti rappreżentanza lil minuri u anke jassistih. Dr. Ellul spiega wkoll kif b'differenza għal passat issa l-ġenituri grazzi għal din il-liġi l-ġdida għandhom ukoll aċċess għal rapport li jagħmel l-avukat ta' tfal. Din il-liġi tikkontempla illi l-avukat irid jirrapporta lil qorti u peress li ħajkun qed jipparteċipa attivament, il-ġenituri li ħajkunu preżenti waqt is-seduti ħajkunu jistgħu jisimgħu l-argumenti tal-avukat bid-differenza kif jiġri fil-qorti tal-familja bħalissa preżentement. Intant Dr. Ellul saħaq li biex wieħed jikkwalifika u jaħdem bħala avukat ta' tfal taħt din il-liġi l-ġdida għandu bżonn taħriġ speċjalizzat mill-Ministeru għall-Ġustizzja u l-Fondazzjoni għas-Servizzi ta' Ħarsien Soċjali.